Siro dalle beno dallo Spirito Santo. Amen. Il grazie da Signore Gesù Cristo, la mabata la ulanda dallo Spirito Santo. Come anche per qua. Via con qua. E lo metti in nato. Ma il Gesuiti. Il festa dal fondatore da qua. Santo Ignazio da Loyola. Il benedetto da discernimento. Il benedetto da E io dal momento. Io ne trovo da un adesino ma vostro, Sant'Ignazio. O scappo con la adesina. Per compagnia tra i Gesuiti. E io ne ho al dell'Odessa. Muleia, alla tia, io so via al bicolla, e non vedi tra i colla. Io so che mulher al genna che li tu ne fai le bat, e ma fu collas. Io so che si resta co offendete, cliente con la ktiba, o gnina. In hobbo co malea. In hobbo fu collas. Il lume utin bela in una mazza tiet, ma ne nebs ato atiziet. L'amor fai dare in itneb, e sta nahra da collo, l'itari, o amari. Irenna lina alla lista collos, jaffrinna nubitna, ui wassana, al haia ta deia. Muleich nina. Muleich nina. Kristo nina. Kristo nina. Muleich nina. Muleich nina. Nitopo. O alla. Ind bat fil knisja tiek, li sant Ignazio ta Loyola. Bixaħdem ma tiġrit tal-akbar gloria ta' ismek. Ameli kon għalajnuna tiegħu. Unħabirku bħalu fuq l-art. Għalli niksibu miegħu il-premju fis-sema. Bibni Ġesu Kristu zidna li huwa Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispiritu Sant għal dejjem ta' dejjem. Noqgħodu bieħed. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Fil-bidu tas-salma ta' Jehoiakim bin Josija, sultan ta' Ġuda, ġiet lil Ġeremija l-kelma tal-mulej. Hekk jgħid il-mulej. Mur u oqgħod fil-bitħa tat-tempju tal-mulej. Kellem lill-ibliet kollha ta' Ġuda li jiġu biex iqimu fit-tempju tal-mulej. Għajdilhom il-kliem kollu li ordnajtlek tgħidilhom. Bla ma tħalli kelma waħda biss. Għandhom nejn jisimgħu u jerġgħu lura kull wieħed minnhom minn triqtu l-ħażina. U jiena nindem mill-ħsara li beħsiebni nagħmlilhom minħabba l-ħażen ta' għemilhom. Għajdilhom, dan jgħid il-mulej. Jekk intom ma tisimgħux minni biex timxu fuq il-liġi tiegħi li tajtkom, jiġifieri biex tisimgħu il-kliem tal-qaddejja tiegħi il-profeti. Li jiena bla qiegħda battilkom. Imma li intom ma smajtux minnhom. Jiena nagħmel minn dan it-tempju ħerba bħal silhom. U lil din il-belt nagħmel minnha wirja ta' saħta għal ġnus kollha tad-dinja. Il-qassisin, il-profeti u l-poplu kollu semgħu lil Ġeremija jgħid dan il-kliem fit-tempju tal-mulej. Ma li Ġeremija tem jgħid kull mal-mulej kien ordnalu jgħid lill-poplu kollu. Il-qassisin u l-profeti u l-poplu kollu qabduh u bdew jgħidu. Ħaqqu l-mewt. L-għala ħabbart fi sem il-mulej u għed li bħal sejlo għad jiġrilu dan it-tempju u li din il-belt għad issir ħerba bl-anis. U l-poplu kollu inġabar madwar Ġeremija fit-tempju tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Dawk li għal xejn jobboduni
u ma jisjet mi xarta rasi. Dawk li bil-gideb jixluni u ma b-saxħitom aktar min admi. Ġalun il-rott dak li ma sraċ. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Għax minħabba fik, jiet nilqa it-maqdir u l-mistħija t-iksili wiċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix. Għax il-ħedġa għal-darek f-nidni. It-tajjir ta' minjajja li l-ek waqafuji. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Imma jien li l-ek nitlob u li. Meta joġbuk, o Alla, weġibni. Fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda ta' salvazzjoni tijek. O Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Bil-mif għan faċċi. Il-kelma tal-mulej tibqa għaldejjem. Din il-kelma tal-Evangelju li kien mxandar lilkom. Il-mulej ma'kom? Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu żgon San Matteo. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesù ma' għalejn pajjiżhom. Beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom. U ma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu. Ngħid ġibu tal-erf. U din il-qawwa tal-għaġeb. Ta' mhux bin il-Mastru d'Axxa. Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġagbu, Giuseppi, u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhumiex kollha għamana. Ngħid ġieha dan kollu. U tfixklu. Minħabba fiha. Imma Ġesù għalilha. Ebda profeta mu bla ġieħ. Jimmux f'pajjiżu. U daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifqir lilek Kristu. U tfixklu minħabba fih. Kienu drawħ. Jiex magħhom. Jaħ, rawħ jikber. Dana, mhux wieħed bħalna. Kif jista' jkun għandu din il-qawwa u din is-seta? Ħarsu lejn Ġesù. Blenti u mara. Ma setawx f'mu. Dak kollu li kien.
li tħares lejn l-affarijiet qaddisa bil-lenti tal-bdejtem u tiegħek. Konsejjer ngħidilkom, tafu x'inhi waħda mill-ikbar tentazzjonijiet tagħna saċerdoti. Tafu x'inhi? Li tara l-affarijiet qaddisa bil-lenti umana u tiegħek. U tibda tidħol il-konfidenza. Tqaddis il-qudiesa. U toħodha qisha għandek biċċa xogħol drajta bl-ammett. U hekk ma toqgħodx attent moħħok ikun diġà qed jaħseb x'sejjer tagħmel jew x'għamilt u tinsa dak li inti qiegħed tgħid. Ħudu kulu dan huwa ġismi. Ħudu u xorbu. Dan huwa demmi tal-patti ġdid. Titratta l-ġesu minn flok dik il-qima li jxraqlu. Jisek qed misbiċċaħus għax titra tagħmilha. U tidħolok il-konfidenza. U anke fil-pritki. Tipritka n-nies. U tensa li l-ewwel ma trid tipritka ilek kien nifsek. Għax il-kelma tal-la miex għannis hija akbar minnek. Hija lik ukoll. Hija lija. Taħfer id-nobiet. X'qawwa. X'qawwa. Xi grazzja. Qed tneħħi minn ġur bniedem, minn ġur ruħ l-iktar ħaġa li tagħmel l-sħara. U jien naħfirlek nobietek fl-isem ta' Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. U tanti dra. Laqas taħraf x'inti tgħid u x'i ngħid. Iva llum ftit ftit qalbi magħkom. Tidħol il-Knisja. U lanqas biss nagħmel referenza. U moħħi jmur fuq il-kandlier jew ix-xema li għadha mitfija. U ninsa li dik ix-xema trid tfakkarni fil-preżenza ta' Ġesù fit-tabernaklu. Hija hemm. Jistanna l-ewwel wieħed lili bħala saċerdot biex jimlieni dik l-imħabba, dik il-qudusija. Illum qed indur lejkom u ngħidilkom żidu ftit it-talba tiegħna. Ħalli din it-tentazzjoni nerbuha. Ħalli nagħtu l-qima li xagħlu l-Ġesù. Għalli ma jkunniex dik il-konfidenza niftħu qalbna Iva ta' ġewwa miegħu Iva. Imma hu jibqa' hu u jien nibqa' jien. Jitolbu għalina. Ħalli narfu dan it-teswa li tagħna f'idejna. L-inqasmu il-grazzi tħalla l-poplu tiegħu. Biex kull darba li mistu miegħu narfuh u nosuh. Iva xi kultant il-mulej li n-nas saċerdoti itinna xi grazzja, itinna xi sinjal biex jiġu ġibna f'sensina. Tħoss dak in-nar jabbad. Sinjali oħrajn xi kultant permezz ta' xi tifel x'kejke li jiġi jgħidlek frasi li tgħid imma
داموش اتفقنا على دمبتي انك يسو مش فكرنا دقل للسجردات امسبيا ينا نرغرزيكم من قديم عشنا مهم لتال بتاكم يكمبلي بتر اللوب تانا فلقل قاب لتانت يشتراتس نشتي نطلب بعدك الناس يقطعوا قلبهم مش الملاية يوم الكراج مهتيج نطلبكم تطلبوا الفاملية تياي أمي عندا 98 سنة كمي وكيفو كل احنا وليدا عنا بزان الطلب عش اتنا ايا والكل اتنا بروفاو نبطوا فهم نطلبوا هالبرسونة بش تعمل كراج على كل ما يدو للطلبة اتطلبوا عليا وادا كلنا لفتان المومنت اتي كلهم يهدو ديċċizzjonijiet importanti. Nixtieq nitlob għall-konverżjoni tal-medjibin u għall-perseveranza tat-tajbin, għall-agonizzanti ta' dan il-bdej u għall-qdusija tas-saċerdoti, grazzi mulej tal-li tisma' tagħna. Nixtieq nitlob għal dawn kollha li għaddejjin minn żmien ibes u ta' sofferenzi biex ma jaqtgħux qalbhom. Nitolbu għal dawn kollha nitolbu. Għal-kun minn qed jagħdu mill-mart u l-familji tagħhom. Nixtieq nitlob għall-uliedi, Ġesu jaf kollox għandhom bżonn. Nitlobkom titolbu għalija u għaż-żewġi għall-mart u l-uġiel li għandna. Grazzi Ġesu tagħli tisma' l-karba tagħna. U f'dik il-karba hemm ukoll il-karba tagħna s-saċerdoti. Biex iddaħħalna iktar f'din ir-realtà. Ta' dal mistero, ta' saċerdozju ta' Slim għalik, Marija, bi grazzi mumlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost n-nisa, imbirak il-frott għal-ġuftijak ġesu. Għad nisa Marija, klopanina mit imlin, issa u fissija ta' n-nurtana. Sacrificio da sali dal momento frutta in alcol sfuecti u tolta pulium u lei fidec in nati hai ti vide u lei fidec a dallop sulimbi u lei fidec Birek jint mulli għalla tal-ħolin kolla. Għax fiġubitek dajna l-ħobs li din uffrulek. Frut tal-art. U xoħ li b'nida. Il-minu jussir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek għalla għalli. Birek jint mulli għalla tal-ħolin kolla. Għax fiġubitek dajna l-imbid li din uffrulek. Frut tal-dili u xoħ li b'nida. Il-minu jussir għalina il-xoħ tal-ħajja. Imbirek għalla għaddej. Il-għan u li għalla tħana. Umli unijt ma u dimek. U għamek un jaxmu da s-sakrifiċi. Jisajri na frumek. Na dafnum li jmesu niti. U n-nobdi għaj. Naħjiri.
E troppo tutti sapessi da ne sacrifici ti aiutaco e con oggi per l'almessia e uli sta collas. Il almolei me ne dei sacrifici a te firo gloria ta esmo. Artigi etana, da l'inizio ammazza con la tiu. E con io sbuco ma lei alla da un'offerta. Lei ha edina mlulek fittifkira ta Sant'Ignazio ta Loyola. Ixnu tolbuk għaddisna fil-verita bis-saxħa ta' dawn il-misteri ta' s-sama li jinti ta' jintonna pala għajn ta' kodu tusija bi Kristu sidna. Amen. Il-muli jimako. Bieħ u kol. Nerfa u lubna l-fo. Nerfa u lubna l-muli. Nizuħaj il-muli għalla ta'na. Ek sewa u xira. Sewa u xira ta' sewa muli mis-sera tis. Għalla ta' dejjem li tista' kollax. Tajjeb u taġġita salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll kien irradulek għaj flimkien ma' Ġesu Kristu. Għax int malej Ġesu. Ma ġejx biex tikkondanna. Imma biex issalva. Biex tagħti ħajtek fidwa l-kotra. Għalhekk flimkien ma' l-Anġli, ma' l-Qaddisin, ma' Marija, ma' Sant'Ignazju ta' Loyola. Infaħruk u ngħidulek. Qaddis, qaddis, qaddis. U li għalla tal-eżeġti. Smawit u lajt l-mija bil-glorja tijek. Osanna flori ta' smawit. Mbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna flori ta' smawit. Adista seruent, molej. Inti lajnt kullu dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħad biex merra ħibat. Għal-ħobs, għat-il-ħar, għasam. Tal-li disċipli di għu għar. Hud, kullu l-kolmu da' ċdana għagġis. Għiena tal-li. Raġarat il-ħaj tal-li disċipli tiegħu qal ħud. U xarba mellha l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm ixxerred tal-ikku għall-ħafna għall-maħfra tal-qalb. Għamlu dan. Tifkir. Jena nafrilek.
الجسم الدم الروح الدفنيتا طيبنا كل هذه السيدة جيسو كريست الباتيات بيتا والتاك تاتيني أكبر وجيل باسيوني عايشة خنا لينا والدنيا كلها جيل باسيوني عايشة خنا لينا والدنيا كلها جيل باسيوني عايشة خنا لينا والدنيا كلها أندلع Alleluia, ta dinia corra. Dan mistero tal-fidita. Nħabru l-mewtijek, muli, nxandru bil-ferħ il-awditijek. Nistennew s-sama tiġi fil-gloria. U għalek għanna namlu dan t-fkira tal-mewt u għamlin tas-sina ġesu Kristu. Nuflu l-ek muli l-ħobs tal-ħajja u l-kanċi ta' salvazzjoni. Nrodu l-ek ħajta li jorsbuk tal-għana u d-dinek biex nantu. Bċi kontana nitolbu l-Spiritu Santu jaqqatna fċisem u jiet li jenna li naħdu sem bil-ċisem u t-tabda Krist. Ftakar mu li fil-Knisja tijak imxerta ma t-tijakwa. U t-taqaf l-imħabba fil-mkien ma l-Papa Francisco. Ma l-ċis oftana ċars li s-of ġozef li għet jena saċerdoti, ministri. Ftakar kol fut mel-eradu bit-tama ta' għamien, ftakar fil-mitin kol. Daħħalum u dimek fil-dawla ta' s-semu tijak. Xena lina l-kon li tommuk. Għatina u koll l-wir ta' l-għajda dijem. Flimkien ma' Marija l-Veġnim għadza u ma' l-għomna. San Giuseppe. San Tinjazio ta' l-għola. Ma san Paul Messina, ma san Benedittu, ma għaddisin protetturi kolla tagħna. San Juan Maria Fjane. Li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk kun sabuk Ġesu Kristu. Ebnek. Bi Kristu. Ma Kristu. Fi Kristu. Jiena tal-ilek għandha missier li tista' kollox. Kien ma l-Ispiritu Sant. Ġew glorja. Għaldejjem ta' dejjem. U flimkien. Itolbu t-talba li għallibna Ġesu stess, it-talba ta' missierna, missierna. Li jien tifu smawiet. Jiet qaddes ismek. Tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema. Ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Għatina llum. Aħfrinna nubietna, bħamma naħfru minna ħati għadna. Għadħanin xħut il-ġri. Teħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulejn kol tħali. Għatina fit-tjiba għnena tijak il-bħati bizmenna. Bix nkunu xili sadej mit-nub. Imħarsa ma kol ikwet. Aħna li nistennew għnetta maħu. Ilena bul-mitxja. Tas salvatur taħna. Ġesu Kristu. Għaxtijak il-salvna l-qawwa u l-glorja għadija. Mulej Ġesu Kristu li għetil apostli tijak. Nħallilkom islim. Natikom islim tijaj. Tħaris li l-għabed. Iżda ħaris li l-fidi tal-knisja tijak. Għatijas li mulaq dal-jim titrit fija. Li tijiex u s-santa. Għaldejem ta' dejem. Amen. Il-baċi tal-mulej. Tkun il-makom. Bijak u kol. Għatul baċi. Reġuċi. Ġi sempli mkien ma' tem ta' sibna Ġesu Kristu. Ikun nisqol nesel għal-umma bil għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-idnaħilna bejt ta' dinja. Ħena lina. Ħaruf tal-idnaħilna bejt ta' dinja. Ħena lina. Ħaruf tal-idnaħilna bejt ta' dinja. Għadina paċi.
Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din it-qalbina bil-ġisem id-dem tiegħek ma tkunx ta' kondanna lija. Istaferni na tiegħek, tkun għalija ħalsin il-fejqan ta' ruħi u ġisem. Mistiedna għal-dilek laħtis. Mulejna jistħob biex t-tfurkat s-safti. Stejk il-mod. Dur jitkun infeċ. Ġisem ta' Kristu ħalis għal-ħajja ta' dej. Għallimx il-konfidenza zejda. Id-telefkom. Id-Israelkom. Il-prezenza għaddi jisadi. Kull darba li tistinnuħ. Emmen. Jisa l-ewel. U l-axħar darba. Ġesu, kemm tħobbu. Ngħidlu li qed tistennija. Tħalli xejn li jinkweta. Għax minn għandu lilu. Ma jonsu xejn. Amen.
Que Santa Cristo sabrá. Denta Cristo. El Magapus Santa Cristo. Pasionita Cristo sabrá. Oye su anime, su anime. Piagati e capini. Aline pati, frante venek. Vlado hazin haris. Usia da monte seyar. Che guadane te vane. Shmalan shmalan ti sinti. Vahat. Ale, tade. Piena mette na preda. Gedet fidei che ome macolata. Lua dita ma modia ti hai. Iena ne chate zate. Decidele ne mșioare Jesu Cristo că tamen că e benare. Maria. Iena na te gmarbe. Ia că zbog abba da benare ta ne mă hapa al Jesu. Ame la die mă atentă al le cibirni andu, al le mă hapa, al le ruia. Zomne al die fel al zafia tiec. Bishbek in kundistan hopi Jesu li lo hram le mă hapa perfetta tiec. Maria. Iena naft. Completamente li nefsi li lekkismi uruhi l-ġiti għaj kem interjuri f'koll esterjuri u anka l-valuta ġita l-azzjonijiet tajba tiegħi. Jekk jaxba. Ama li jiena b'dak li jiena dak li għandi. Kun hemm naxba. Għalin inkun fil-qalb immakulata li għandi nagħtihek strument f'idejk biex kun nista' nagħti l-alba glorja l-Alla. Jekk naqam. U nidura ġesu. Qassibni fid-demm u l-ilma li joħorġu mill-kustat ta' Ġesu. Ejni biex għad ma naqt qalbi mill-lajn tal-mina u l-imħabba tiegħu. Kemm kien miegħek koħmi ma kolat. Intli dejjem tagħmel rida tagħna. Jien ingħaqad hekk fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu kif offrejni nufsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missier għal ħajja ta' dinja. Amen. Sam Mikel Arkanġel, idħol għalina fit-taqbida u nintlajn u natara kontra l-ħażen u t-nassis tax-xita. Iraznu għajna li tolbu bil-ħelqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xita u l-ispirti ħsiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irbieħ. Amen. Offrejni l-ek mulli sagrifiċu ta' tifribra ta' ħajr għal-kull ma' jinkamilt ma' santinjaċu ta' l-lojwala. Għadina li dan il-sagrifiċu jwassalna. Is-sema fejn nfaħru l-kobortija għaddeja. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulli ma'ku. Miegħek ukoll. Baxxu rasla nċiru l-barka tagħna u jberekkom għal li jistgħu x'imsir u l-iben u l-Ispiritu Santo. Amen. Urruiċu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj il-meħ. Fakarkum l-lejla manniex adorazzjoni immediatament għax għal-ħabta ta' 8 u nofs nkun għajdin fuq il-television check fejn hemmhekk għamel ħsieb żgħir nisimgħu l-kummenti il-telefonati tagħkom u mbagħad nispiċċaw bl-adorazzjoni.